Fil-Munxar Għawdex ġie inawgurat proġett ta' rinnovar fi ġnien il-professur Jose Aquilina li sar b'investiment ta' 42,000 euro mill-iskema ta' finanzjament tal-iżvilupp u titjib fil-kundizzjonijiet tal-playing fields fil-lokalitajiet f'Malta u f'Għawdex. Kif spjega s-sindku tal-lokalità Damien Spiteri, permezz ta' dawn il-fondi l-Kunsill seta' wkoll jagħmel xogħol ta' rinnovar madwar il-bandli. Aħna grati ħafna għall-iskemi li qed joħorġu min-naħa tad-Dipartiment tal-Gvern Lokali biex inkunu nistgħu insostnu tali proġetti u kien grazzi għal skema li jottjena dal-Kunsill Lokali fejn investejna f'dan il-post, bdilna it-tapiti kollha ta' dan il-playing field, installajna playhouse ġdida, għamilna wkoll sistema ta' railing kif ukoll installajna sistema ta' dawl mal-post kollu. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li l-Gvern jinsab impenjat li jkompli joħloq aktar spazji pubbliċi u postijiet fejn il-familji jistgħu jqattgħu ħin tal-mistrieħ fihom. Minħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli faħret l-impenn tal-Kunsill Lokali tal-Munxar għaliex permezz tax-xogħol li twettaq żied l-aċċessibilità u s-sigurtà f'dan l-ispazju miftuħ u rikreattiv.